Jiena Jason Zerafa u dawn huma d-design sekonda tiegħi. X'tissuġġerixxi lill-atturi li għadhom fil-bidu tal-karriera tagħhom li ma jaqtgħu qalbhom minn xejn żgur jekk iridu xi ħaġa tibqa' taħdem għaliha sakemm iġġiba. X'aspirazzjoni t'għandek biex ittep il-karriera tiegħek? Nibqa' nitgħallem dejjem il-ħin kollu nipprova nixxarkjaw nara affarijiet minn kull imkien, videos kemm jista' jkun il-ħin kollu nixxarkjaw nara affarijiet biex nibqa' nitgħallem forsi xi darba il-proġetti tagħna joħorġu barra minn dal-pajjiż jagħmlu suċċess mhux għalija biss imma l-Maltin ukoll. Li ma kienet l-aktar xena intima li qed ħdimt fiha u kemm kienet diffiċli għalik? Ma nistax ngħidilkom. Le, kienet f'karozza, dak iż-żmien ma kontx arus, jiġifieri ma kellix problemi stajt nagħmel li rrid, imma dik kienet l-iktar xena taħraq. Però ix-xeni għandhom ikunu kollha l-istess fil-verità, ġifieri inti tkun qed tirrexta, ġifieri ma tagħmilx differenza. Karattru jew xena li żgur qatt ma taħdem. Xejn, kollox naħdem. Karattru li dejjem kellek ix-xewqa li tinterpreta. Bniedem psikopatiku miġnun li joqtol ħafna nies. Mhux għax fil-verità jgħinek. X'kien l-aktar wol li ħadd gost tagħmel u ddeskrivi l-aktar parti diffiċli li kellek tagħmel. Mela bħala l-aktar parti diffiċli ma nħoss li hu xejn diffiċli jekk hu preparat sew minn qabel. Imma l-aktar parti li ħadd biex nagħmel issa kienet ta' Amir f'Division 7, kienet challenging ħafna u kelli ħafna xejn li ma ninsaqad. Ma nistax insib waħda partikolari x'tant kien hemm, imma kollha kienu jogħġbuni. Design sekonda dew.